Fl-2013 il-familja Kakija għattetin fl-ITU tistenna b'taqtiħ il-qalb aħbarijiet dwar il-futur ta' Jacob, dakinhar żagħżugħ ta' 15-il sena li kienet isofri minn infezzjoni serja f'moħħu. Imdawrin minn qraba oħra ta' pazjenti f'sitwazzjoni kritika għal Sara u r-raġel tagħha Semi, id-dinja kienet qed tikrolla. Madwarhom għexieren ta' persuni wieqfa magħhom f'turija ta' solidarjetà, iżda f'mument bħal dak kienu jħossuhom waħedhom. Meta għaddejna minn trauma kien hemm ħafna nuqqassijiet u aħna nixtieq li dawn nuqqassijiet nagħmluhom. Illum il-ġurnata Jacob irkupra għalkemm id-diffikultajiet jippersistu u blajnuna ta' familtu fetaħ il-ħanut Jacob's Brew biex wettaq il-ħolma li jmexxi ħanut tal-kafè. Iżda hu familtu ma waqfux hawn. L-esperjenza kera tal-jiem fl-ITU warahom issa Jacob, ommu Sara u missieru Semi se jibdew il-proġett Jacob's Coffee Run biex waslu kafè u sandwiches lil-qraba li jkunu qed jistennew fil-waiting area tal-ITU. Issa Jacob's Coffee Run hija waħda minnhom li wassal sandwiches u coffees lil-waiting area tal-ITU għal dawk il-familji li għaddej minn żmien diffiċli, żmien mudlam ħafna, nafu x'jiġifieri, u jien ngħid li ħanġibu ħafna ma ngħidx fair, imma anki ħossuhom li mhux minsin minn dinja. L-inizjattiva bdiet wara li mill-profitti ta' Jacob's Brew Jacob ta' donazzjoni ta' 500 euro lil Survivors Malta, għaqda mhux governattiva li bdiet ommu Sara blan li tagħti tama lil persuni li għaddejjin minn żmien diffiċli. L-appellu biex min jista' jgħin jagħmel dan biex din l-inizjattiva ma tintemx malli jintużaw il-fondi iżda tkun xi ħaġa kontinwa li tolqot kemm jista' jkun nies.